Is-sitwazzjoni ta' traffiku f'pajjiżna kienet diskussa mal-Ministru tal-Infrastruttura Joe Mizzi fi Breakfast Show fuq One. Fil-programm Mizzi spjega kif l-infrastruttura f'pajjiżna mhix qiegħda tlaħħaq mal-ammont ta' karozzi u qed isir monitoraġġ f'ċerti żoni bilan li jkunu studjati miżuri li jkunu jistgħu jittieħdu. Mal-Ministru tqajjem ukoll il-punt kif ċerti xogħlijiet jistgħu iwasslu għal iktar traffiku. Hawnhekk tenna l-impenn tal-Ministeru tiegħu li x-xogħlijiet isiru mingħajr dewmien fosthom fl-imsida. Bħalmet nagħmlu ċertu xogħol bħalissa l-imsida. Fil-fatt hemmhekk irid ukoll naraw insibu sistema biex ix-xogħol inħaffuh u b'inqas konvenjent. U jiena fil-fatt minkejja li x-xogħol miexi qed nisiġi li kemm jista' jkun idu naraw nistgħu intawlu ħin tax-xogħol u anke wkoll jieħdlu gangs iktar biex jagħmlu xogħol iktar u nistgħu nibdewx iktar minn post wieħed. Fuq kollox qal il-Ministru ix-xogħol irid isir tajjeb mill-ewwel biex mhux jerġa' jinqala u jkun hemm l-inkonvenjent mill-ġdid. Waħda mill-problema li hemm bħalissa li ħallija rridu nagħmlu xogħol urġenti li għandu x'jaqsam ma' tal-arar. Suppost beda dil-ġimgħa u jiena waqqaft mill-ibda dil-ġimgħa għal raġuni li llum se nagħmlu amal tal-Coordinating Committee fej fiha ikun hemm l-entitajiet kollha li jista' jkollhom xi servizz u jew jista' jkollhom xi interess, inklużi l-Kunsillu Lokali, biex nitkellmu minn hemm biex jekk se jsir xi xogħol li għandu jsir, mhux wara li jkun sar ix-xogħol nerġgħu naqgħu, allura nagħmlu xogħol darba l dejjem. Jinqala wkoll każi fejn vetturi, partikolarment vetturi kbar, jieqfu fit-toroq u jwasslu għal konġestjoni tat-traffiku. Il-Ministru Mizzi qal li Transport Malta se tkun qed tidentifika dawn il-każi u tieħu il-passi meħtieġa. Dawk il-vetturi qed jifqu qed jikkawżaw problemi kbar. Jekk m'hemmx roadworthy, wieħed jittiraġġaw. Ġifieri qed nitkellmu fuq inġenji u x'hekk. Qed nitkellmu fuq inġenji, trakki kbar u affett bħal dawn. Intant qed ikun proġettat li sal-aħħar tas-sena d-dieħla jitlesta l-pont fil-bypass tal-Imrieħel.